Pajjiżna se jkun qed jara l-ikbar investiment dirett barrani li qatra fis-settur tat-teknoloġija medika magħruf aħjar bħala medtech. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fuq il-midja soċjali fejn sostna li din kienet frott ħidma matul l-aħħar sentejn bejn il-Ministeru, il-Malta Enterprise u Windis. Huwa sostna li dan il-proġett se jkun qed jiggarantixxi li pajjiżna jkollu l-aqwa opportunitajiet li jista' joffri liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Fil-fatt bħalissa l-Ministru Silvio Xkembri jinsab f'Chicago l-Amerika biex jassigura li jingħalaq dan l-investiment lejn pajjiżna. Ħajkun issa l-ikbar foreign direct investment fl-istorja ta' pajjiżna bħala investiment ġdid f'settur tal-medical technology dik ngħidulu medtech li allura nistgħu nkomplu naraw li l-pajjiżna jkompli jiddiversifika u jiggarantixxi li jkollna anke opportunitajiet li nistgħu nagħtu liż-żgħażagħ Malti u Għawċin. Dan il-proġett se jkun qed isegwu l-investiment massiġġ tal-kumpanija ST Microelectronics fl-aħħar xhur fejn poġġiet lil Malta bħala ċentru kruċjali fl-industrija globali tas-semikondutturi. U tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni mwera ġeopolitika li għaddejja minnha d-dinja fejn iktar gvernijiet qed ikunu aggressivi sabiex jaraw li jkun hemm investimenti ġewwa pajjiżhom. Investimenti li jassiguraw li l-pajjiż ikun jista' jibqa' miexi il quddiem u jibqa' jara li l-ispiża tal-gvern tibqa' tiġi sostnuta. Il-Ministru tenna li l-ekonomija hija dinamika u għalhekk iridu naraw li bħala pajjiż nibqgħu proattivi u nagħmlu ħilitna kollha sabiex niġbdu lejna l-aqwa investiment. U assostna li bħala pajjiż ninsabu f'pożizzjoni strateġika dan hekk kif il-ġimgħat li ġejjin se tkun qed titnieda l-Viżjoni Malta 2050 fejn ħajkun qed joħroġ fid-dettall kif pajjiżna se jkompli jiżviluppa fis-snin li ġejjin.